Come on. Sorry. هلا نبداو نسوقوها ونكولها لا ما تستطرف دالهات شارو كازا من هالإطفال هادو ومداو أكاديت ما يساكاش بالله Valeri, ma tkunx tritu, forse għalli jistajn għajn għala xaħat billi. Għax ma nazmerġ Valeri l-darba għisa? Ne, tara l-passijux. Ha, rajtu, għat forse dawk nisliġaw il-bira f'nofsenar bl-applikazzjonijiet. Sabni il-bira f'nofsenar, la' u laħmet ħasla dritt, ha? Id-dajja għan, biex minn barra dajt. Jistajku. Sen saqsu għamma għaj kullu nafu. Barra menek minġi għal-applikazzjon ma naħsebx li. Kellu bżon jitlaħu. لا مش الباص انا لا ده جيو شيش كيف فصايك نعم شيش انت سوسبكت فيا ساو كان لا عندك باراتي اكيد بارو فايس اوكي يمكن كيس بجاي تاو كاو يمكن انت ام تازين ده لو ليو هيا امشي فوق مو لا تنسى لا لو كان فوق الشنك شي E con le lezioni, con io mi con le lezioni, dai, fu. You were right. Fatli. Fu. E tieni sulla nuova camera, mo' mazzas le messia. Anche la cosa. Sorry, Claire. Sorry, it's fine. Buongiorno. Good morning, Sir Christine. Good morning, Farquaggio. Claire, ismani. Anna Giovno Jdid. Anna Daliume. Oliver Garia. Sanzo Amofis Bimana. Sa kem Yadiru Leandu. All right, to Jose Buen, please. Alef, Daya. Hey, Sabir. Who's it, John? Hey, Dula. Hello, Oliver. Hello, Oliver. Claire, you know Oliver. Kessa toċ ta' mellek tajnt, murara. Mwax bitċarġi da' l-sponsor. Law għarra ġab diru, sa' ser umna. Misħuta di l-istinat l-liqa. Aqbad u ħassar kollox. Mux inħassar kollox, jiti ħassar kamilum jipreparaw għalija. Sa' jkunna nħorġu għom minn tana u minn ġewa. Toħroċej minn tana, inti jgħidilom li dik ta' 6000 lira kienet ċajta. Ekk eżatt ħanam, nurrit. Trid inġibilkom sponsor jien. Un kif ħassibu l-sponsor? Nejdu l-manwel tal-pizza, jtina pizza l-tni. Mux l-għu li jihdu xaħġa. Trejt? Le, rejt. Bonġu, doktor Kristi. Raċ għomna sew? Għala, ma tiflaħx. Uj, għax daħlu l-namurara. Mux l-għu li ma weġġaħat. Il-flus imorru jiġu. U kif jiġu, jirġu jimorru. Għana għidlek, ma la jaf xinu jgħamil. Xinu jgħamil? Vince. Issa zat ma nafx, għallu misteru. Imma xie darba nsaqsiħ, ta? Mbata għidli xikun għallek, ta? Taħħa, Vince. Xin kupli maħħajiet. Il-lejla nistaqsiħ, u ma nsaqsiħ ġidal għodu għax għandix nagħmel għandi ftit qadi. Għana għidlek. Murrit, jgħu sekk għafna l-es minn Dr. Kristin rġan sejjaħlek. Ok. U li għad narab, il-lejla jgħu għadi fil-għodu. Ok. Eħrit għajli. Il-receptionist feħsirtuħ, il-bira. Dik dajem namila jien. Għandek dajem fiċħin imma biħotu jħor. Xieħin wara l-offsenar xin talu daw għennis. Jgħam għasil t-sew. Dajem nasew għasiltu, xkelli bżon ikun nabbis. Ok, jgħam. All right? All right. Thank you. Totta bat marita s kol? Mikin jafrika li għal-fluss l-uffiċċju? Ħadd. Ġaħad zballem? Ħadd xejn żball, ħadd ma kien jaf li jagħmel tomhem. Li jagħmel tomhem għafx jien li f'dal-kabinet forsi ħadd ma kien jaf imma li jagħmel tomhem fl-uffiċċju. Ma jidli li għattel ħadd jien. Aħsa ftit, jien pereżempju kont naf. Qatlek jien? Ma qatlix inti, qalli bejni. Bernard, Bernard naf daħba li jagħmel uqa. Naf, imma dik li għattajt li jien tista' jtatil xi nies li tafdhom. U forsi nsejt.
Issa, min saraqo, ġi dritt fl-offiċċju tiegħek, kien jaf. Ma kien hemm l-ebda kamra oħra, mqalba, ġi dirett hawnhekk. Issa skont inti jekk ħadd ma kien jaf jew inti jew jien jew Bernard, mhux hekk? Il-ħadd tamad. Iżgur. U ħaġa oħra, jekk min saraqhom kien barrani. Kif kien jaf fejn l-offiċċju tiegħek? X'jiġifieri? L-offiċċju tiegħek m'għandux tabella barra, offiċċju veleri, kif kien jaf fejn kellu jiġi da? Iżgur kien jaf li flus qed inhaw. Apparti aħna, min jaf fejn l-offiċċju tiegħek veleri? Min? Taħkaj darba, għantat li bħiġiħad dawartu l-isptar? Erik. Erik. Taf minu Erik? Mela ma nafx minu? Ejjibra, dak li jieta ħalina fuq wara l-bib biex ħarsu d-dejnu? U li qed jisponsor għanna t-tellija? U kol. Erik qed tifet tassu l-mike, Valerie. Dak li t-profajt fanar barra? Ma kif taf int? Laqas qatt ma rajtu, mela Erik wieħed bissaw. Erik, Vella, Valerie Properties. Kisar u l-limuzin ġimilu, mux daħna għal jistakun għarraftu. Asqalni? Maġinax. Kien jaff, kien jandak l-fuċċi għawekin. U għal jistakun kien jaff l-kalek l-flus fija. Ma nistax nifem ta' għamma. Għalfej qed ħallilna l-flus meta jridna barra da. Muxu, qed ħallilna l-flus veri. Ma kif taf? L-isponsor żgur rubatu? Laqas. Le! Għalli ju personali li jrit jisponsorri għanna t-tellija u li jrit jena nixbru l-fondi. Forse għara li mit-missiru, għed dispjaċiħu. Forse bidil, Vince! Għaf. U raġel miljonarju għot jisraf titeluf, u bat minn sbtar, ta' tfal. Għalfin. Forse għax aħdar? Jridna barra? Ma jridniex nħalsu l-post? Għandek zbal, Vince. Ma tafx inta, Valerie. Naf! Għandek zbal! Ġuġun fej ma jent qabel nisbajjal. Mela titkellem għalla fej trid. Nitkellem waħdi qiegħed għax hekk ġibtni Valerie. Erik Vello wieħed mill-lik dan iżvili li qed titqajt magħhom. Ġieli kellimtek fuq u meta ġieli biex nuħu hawnhekk. Issa minn minn dubiet missieru jista' jkun li bidel vera. Allar, ħdar għalina u ħdar għat-tfal u jridna barra. Issa jekk minn se tifhem din għax hekk li ma tngħidulek jien aqbad mu saqsir ilu wara se jgħidlek hu. Edħol. Eħe, għada ħan uħorġu. Imma ma ridekx tħorġu wahdek. Why? Because it's not safe. Not safe, u miħak safe? I'm his mom. Da zgur li safe miħaj. Xti pretendi, sa tqabbelli li miħak issa? Mela, li garanti li klaktar iħu kost miħaj mill-li miħak. Is that so? 100%. And how did you arrive at that stupid conclusion? I'm fun. What was the other one? You're boring! Ask Matt yourself. X'nistaqsi? Ma minn juhu għos l-aktar, imma s-saqsiħ ma ta' nkun għamjien ħedejk. I'm boring. Aha. And you're fun. Mr. Saturday Night. Mr. Saturday Night. In person! Unbelievable. Ara ma nkun xnaf li tuħruċ il-Matthew minn arma tajdli, għax ma lajna minnu l-ek Saturday Night, okay? Erik! Għajdli! Għaw xieħat tarik! Għan istax għandix namel. Imma di jisa titkelmek? Ma mela menġi! Stajt għatli? Stajt! Ma għatlix? Referejt li ma għajdli? Intafni li li? Erik, ma nafekx li li? Safena fien, Erik huwa raġel bla qalbi jakkosta kollox irid jieħu l-postana. Il-verżjoni kollha kemm hi ta' Dr. Kristi m'għandniex xi ngħidu. Hemm xi verżjoni oħra? Mhux vera tridu l-post. Nistgħu nibqgħu nħarsu bil-mod. Naħseb Dr. Kristi mlilek rasek b'ħafna eseġerazzjonijiet u ineżattezzi. Taħseb li jien kont se ngħinek tħallas l-isptar, darġa kop, kieku rridu akkosta kollox, ma jidhirlek xi din ħaġa inkonsistenti għall-aħħar, Valerie. Valerie, int mara twajba. L-inkwiet li għandkom f'dar Ġakob, għamlek bnidma vulnerabli. Ħallil minn jimmanipulak minnar laqas biskun taf. Li għattajt imu kontra kull raġuni loġika. Li nafet marra titkellem bis-sens. U ġejtaw, takkużani ta' xi ħaġa falsa l-aħħar. Għad ma fim ċelma parti għattajt ta'. Mhux loġika li raġel ilu snin jipprova jakkwista dar Ġakob ngħad missieru u qatt mar nixxielu.
Issa li mitmissiru sab l-opportunità li dejjem stenna. Valerie, jien id-darġa kopp, meta ma kienx darġa kopp, meta kienet vojta, sper x'nam bih jien. Mela lura fejt tlab teħlas immedjat. Taf li aħna m'għandniex minn intuk dawk il-flusu. Ja ħasra, żbaljajt irġajt. Jien qatt ma tlabt flus. Imma tittifhem li l-kumpanija tiegħi għandha partners u shareholders li jesiġu li l-kumpanija titmexxa fl-aħjar interess tagħha. Issa l-fatt li waqgħaltu lura fil-pagamenti u sirtu piss fuq il-kumpanija tiegħi. Mhux eżattament tort tiegħi. Jien qed nipprova intaf fil-problema. Imma l-pagamenti jridu jibqgħu jsiru u jiena nagħti qatid minn taħt. Vincent mhux hekk qal li ġara Erik. Aħjar tistaqsi l-Dr. Vincent x'inhu jagħmel hu biex itaf fil-problema. Kulħadd kapaċi jippunta subeħ lejha xi ħadd ieħor mingħajr ma jagħmel xejn. Vincent jaħdem ħafna l-post. Nimmaġina. Jien xi ħadd qal li laqqas l-ewwel pagament ma kontu se tagħmlu li kien għalih għax irid jagħti l-flus il-pulizija. Dik kienet sitwazzjoni daqsxejn komplikata. Jista' jkun. Is-sitwazzjoni hi ħafna kkumplikata ta' Dr. Christie. Intom ħudu ħsieb li tkomplu serin bl-attività. U jien ħsieb li t-telliqa tintrebaħ miex ħadd ta' ġewwa. Mista noqgħod nidħol f'dettall kif u x'fatta. U tistaqsinix. Nitolbok biss il-fiduċja tiegħek. Qatt jasal żmien meta tkun taf min hu l-vera ġenwin bejni u bejn Dr. Christie. Lessa bi. Matthew? Bobby, inti ħadd il-Matthew x'imkien? Ħadd il-Matthew miegħi meta? Issa! Don't play games with me, Bob, I'm serious! Ma ħadd il-ħadd miegħi ta' mamma. Jiġifieri mhux miegħek qiegħed? Le, mhux miegħek għal, x'ċara, mhux miegħek qiegħed. He was here a minute ago. Oh, Bob, I can't find him anywhere. Can you come home, please? Quickly! Tala, ġeppe. Kasmet si tibqa' serbija llum? Qed ngħidlek, kera wisq l-injoranza. Kera xadina bla ġar. Tifla tal-ispettur, Tommy. Allura x'tagħmel? Oħroġ magħha. Mela jien kont naf. Mi kien taf. Ma tafx minnu missiera. Kienet taf li kellna l-inkwiet miegħu, Tommy. Kienet taf li se tlaqana miegħu u xorta stidni f'naddaru. U kif kienet taf? U kif ma kienx taf? Imma din ma kienx taf li kellna l-inkwiet miegħu. Mhux magħna kienet meta ġabru l-fusinu. Mela daħaj qgħod jgħidilha għal minn ġabru li ma ġabarx. Imma l-fejn qgħod jgħidilha missiera, Tommy, mhux kulħadd kien jaf li ġabruh il-fusinu. Imma lili ma ġabrunix. Ġabru Klada. Allura missewwet ngħidlek jien, mela da missiera qgħod jgħidilha, għax il-bieraħ x'banna l-fusinu. U għadha ħamru niġbru l-Tommy. Eh? U mbagħad alla ħares narek ma' Tommy għax dek sfrattat. Għad qgħod patpat fil-vojt inti jew. Ojjem! Insomma, issa nara x'nagħmel jien. Ma tantx hemm x'tagħmel, Tommy, hu? Kif? Kif? Ħadd oqgħod toħroġ magħha.
Smuli urga muħelu, l-għan xalli għalilek. Għat uħroċ ma t-tifleta kan ingam, ma ux pigħar jiktar minnu. Għadix għandax taqsimma missira jgħi. Inti blaħ, eh? Bel-ħitek dit-tifla vera. Nid-naħsebin ġi naqri blaħ l-lum. Karotza l-esta l-lejla? L-esta, l-esta. Għajt jallaħħilek missirek, jew għal-far? Le, għandek għal ħajġibaw. U tal-ispettur? Xiex tal-ispettur? Lid-debi, għajt jallaħħilek għawnek papa Cunningham, jew għajt jallaħħilek għal-far? Intra tintik xiddaqqa unġibek, sew? Wow, big lover. Etter ħadra! Għajjura! Fedejla! Aħna lina mhux problema, Manda. Anzi, iktar spejjeż. U le, le affarijiet żgħar. Anzi, inti tina flus aktar milli nitolbu. Ġifri żgur mhux se tkun problema ninsomu l-mezzju magħna. Il-parents ta' tfal l-oħra ma jħallsux? Nifimni, hemm xi tnejn jagħtu xi ħaġa. Imma allura kif iżommu? Dejjem b'xi mod jew ieħor provda. Eżempju lejla se tibda l-event tagħna. Iva? Mela, se nagħmlu tellieqa tal-karozzi ħalfar. Oh, that's nice. Ħafna nice u se nippruvaw nirbħu aħna wkoll. Intom min? Aħna, my friends. The nice people. Babew sabu dex kemm huma kkanit fuq din l-event. U mnalla kienet li daħlu għalija u ma xkik aħna ma konna nagħmlu xejn. Isek trid ixi ħadd min jifhemux biex jorganizza xi ħaġa bħal din. U Bobby kien strumentali. Oh, I see. I'm impressed. Sibtek biex titkellem biss tajjeb int. Thanks, ma. Claire ġejja l-lejla? Ma nafx, tidni nistaqsija. Nistaqsija jien ta' jekk trid. Ok, ximkien fej kċina jeda f'da s-sular. Awe, ta' fejn? Ok, ok. Hello, Claire. Kif tħaltaw ġew inti? Għax batni Valerie għatli biex niġi nkellmek. Għatlek biex tiġi tkellimni? Jien m'għandix xi ngħidlek. Le, proprja, jien kelli bżonn inkellmek u għatli fejn qiegħda u ġejt hawnhekk għax għandi bżonn inkellmek. X'għandek bżonn? Il-lejla ġejja tellieqa ħalfar. Ma nafx. Qablu niġi ma' Bernard. Bernard. Ma' Bernard. Bernard boyfriend? Le. Okej. Għax jien semmejt il-karozza għalik? Semmejt il-karozza għalija. Il-karozza. Mala. Claire the Fast, Claire the Furious. Ha? Kont nippretendi li tirrispettani iktar minn hekk, Debbie. M'għandux jaqsam ir-rispetta. Għandu ftit. Jien dejjem rajt kif għamilt biex nikkuntentak. Lilek l-ewwel waħda. Ha, kamra ta' sodda ġdida. Entek tixtri l-karozza. Dan l-affarijiet ma' differenti. Le mhux differenti sabiħa. Jien nipprova nżomm lilek kuntenta kemm nista' u inti prova kemm tista' ma tissappuntanix. Mhux hekk għandhom ikun l-affarijiet bejnietna. Iva. Allura. Imma di ħaġa oħra. Mhix ħaġa oħra, Debbie. Ma ridekx toħroġ ma' nies bħal Tommy Christie. U għall-aħħar se nkun naflet tagħmilha mat-tip tiegħu għax ħażin għalik. Nies bħal Tommy Christie jitħallew jiġru barra x'mhemmx biżejjed spazju l-ħabs. Dak qed għandu l-liċenzja tas-sewqana xi sistema u Malta mhix taħdem kif suppost. U għax għadna ma rnex li x'naqbdu f'waħda tajba. Imma naqbdu dal-waqt lilu l-isħabu. Parassiti. Isqgħu bl-addoċċ u ma jikkalkulaw lil ħadd. Huk l-ewwel wieħed jgħid fejn qiegħed minħabba nies bħalu. Għandna mali! Għad taddilek minn rasek li setakin u li laqat lil-ħuk? Muxu. Imma setakin! Setakin, Debbie! Aħseb ftit. Immaġina kik u Tommy kien wieħed minn dawk li laqtu l-ħuk, eh? Imma seta! Għalfejn qed tirabja miegħi issa? X'għamilt ħażin jiena? Ħadd grazzja miegħu għax hu bniedem tulu u għandu qalbu tajba. Jien dak l-affarijiet infittex pa, u mhux kemm isuq karozza bil-mod jew għandu flus jew skola. Qed nafżak, Debbie. Nitolbok bil-kelma tajba biex iżomm il-bogħod minn Kristi. Ma rridx inkun aħrax miegħek imma m'intix tħallili għażla. Qed tagħmilha ma' kriminal. Kriminal, Debbie, u missieru. Kien għadu l-istitut meta arrestaw l-ewwel darba fuq drogi.
għandu kondotta jilla maħazzu fuq 20 sena. Nafx jinnejlek. Tinkwatanix, Debbie. Nħobbuk daqs dawla jnejja, warrit nibżalik. Laqqasek nafx naf. Imma l-ħares nkun naf li għed t-komunika mija u minn wara dar. Għax norik il-bib ta' barra. Bis-serjetat nejlek. Batlek messaċ, Tommy. Kif taf? Għax rajtu. U għandek xi tri missed calls ukoll. Aqtaħħa di taqra l-messaġġi? Min l-aqtaħħa di li tħall il-mobil wajek kull fejn tmur. Irringrazzja l-alla li rajtu jienu mhux id-dedi kien mejjed biex xejk mhux huwa tiċempillek. Aħjar tagħmel isem falt fuq in-numru tiegħu. Xiġifieri? Għamel isem ieħor flok Tommy, naf isem ta' tfajla pereżempju. Tista' nagħmlu. Tilha għall-far il-lejla. Ma nafx, għala. Għax irrit nitla. Da zgur. Irrit nitla u setta l-animijak. Tivvinta xerli. Naf li xaħat minna rrit imur bil-forsa, l-għak għadna biex l-munint. Ija, ma mux tjom ma tiġi, xo għanka ħabba fjom. Jaw jaħsbu li marriċ tiġi, għanka li għodi għedu kemmen stramp ktar mill-lijien. O, jajdu li rridu mxxort għalijien, għajdu għom nitfad, maħallu mux uħedu għom daqsek. Ija, minti għaxa sekib, sa' ta' kukku għallajt nejti la' Rita. O, xrita, Rita, xanda xaqsa, maħna għadħalli nitfad billej Marita, xaffa Rita. Kontu għaddi s-sammuni minn Valeri. U jekk nerġa' ma morili x'aqta kemm tajjarni taf kemm li nitmejjel bi. Mhux problema Rita, xorta kont sinqod magħhom jien it-tfal ġifieri tħabbix raqsej. Taf li kont noqodlu kieku qed li minn qabel. Naf naf Rit. Torti hemm stejjem sejtek qabel. Għandar boħra. Għandar boħra mela. Eh bil-ħadd Dr. Kristi, tlaft għalik ta' dal għodu. Taf kemm domna nitkellmu fuqek u xi darba ngħidlek x'qalli fuqek. Budna. Di orajt ja. Tal-aħħar ħanajdlek, tit noqtaw magħhom jiena u tmur inti? Le, ma mhux xejn, mur inti. Jien nippreferi noqtaw veru. Xejn nagħmel ftit ħin mat-tfal, traskurajthom dil-ġimgħa. Inti tqatta' ftit ħin mat-tfal? Jien noqgħod mat-tfal. Isma' jidrawni lilu wkoll fuq dak intaħseb. Miss Verin. Qalbi. Għalhekk ma tistaġġi xejdejna qabel u noqdu. Illum le qalbi, illum Dr. Kristi se joqgħod magħkom. Dr. Kristi. Allura għaliex ma tgħidux is-sani? L-mhom ħadd min joqgħod magħna llum. Is-sani eħel minn profs. Essani du Dr. Kristi ċempel il-sani, da? Ma sajni il-sani vera, no? Oh, sani, sani, għaddi la messani, ma ndiċa pittu, dalla. Uwajja, prof, ċempel il-sani. Sani, sani. Thank you.
U għana għattuq t-tlija, u mal-ħabiba. U jena, nissabel għalik li għal wieħed. U jek rridet tkellimni x'tagħmel ma nkellimniex? Rridet tkellmu. Naħlef li rridet tkellimni. Ma, tiffantijak boj. Ma, għadnajt li għakku il-miġnuna boj. Għanajt li għakta, trid tkun miġnuna xi ħaġa ta' biex għadet grazzja mu baħna bħalek. Ma biċi għalek. Kem sani hokkon stifqakon qoddimi n-nis. Mux ħarret mu tara fiexin imisek fussi jena xit qazziz l-istonku? Issa jitla jak l-istonku, fit-teġrija. Ħaġġiju. Kif għaniex ta? Għalix, mela miljon qos. Forsi, hu Dr. Kristi għax li mhux qed nara? Min Tommy? Aw, mela ġejt. Għatlek x'għan ġej. Għatok iż-żgħira. Inta tarani żgħira, Lili. Mela xinti uħti l-bira? Uħtok, li li meta jisaqsuni fuqek, ma nox najdilom uħti xieħ, uħti najdilom. Melit u xieħ. Hei, se bħalli naħra l-ħawa! Mela! Mena u lufti biħu sa nibdew, għallura dan ifisseri l-ħawa l-10 karozzi, għax jidher illi kulħadd huwa għalli jgħin, jistgħu jidħlu fuq it-trek għal nibdew nippreparaw. Infakkarkom! Nil-kompetizzjoni ja fuq fażi ta' knockout, nirrepeti knock
Out! Iġifieri mil-jaqa' ma jqumx hawn! Aħwa, it-tun ix-tort ma stajniex nagħmlu mod ieħor għax biex nagħmlu forma tal-iktar karozzi kollha. 20 seta' konna ntumu mhux jumejn. All right! Ġieti jak? Taħħa bila. Tejna t-infakkarkom u koll, illi din it-tiġrija tas-sir, risk dar ġejkom. Allura, kif il-muxieraq nistieta nissa lil-Miss Valeri De Majo biex tieħu posta fuq il-grid dawwara, ħalli tiftaħ it-tiġrija uffiċjalment. Good luck, Tommy. Maħok hemm. Nistan kun naf xin tagħmel. Arridu x'jarani. Oġġi bello, tin daħal xoqgħod hemm. Ejja Tommy! Aw issa kif jirbaħat Tommy jaraw il-karozza tiegħi ta'. Mara diċċa taf l-ħerbaħ it-Tommy? Jiġribi. U taf meħerbaħ il-kompetizzjoni wkoll? Le, mhux minn ħerbaħ il-kompetizzjoni, ma jekk ma tispolodulux il-magna, ma jirba' żgur. Malti jak ma tiġrix? Ħafna, ma. Ma daw, ma tħanċ għandu ċans. Allura la taf li m'għandax ċans għalija di kompetizzjoni għal fejt għal tanja. U jena tħalt mux għalijkom u għatfall, mux biex nirbaħu, ok? I believe in miracles. Xaħlew. Kellu bżon nofs il-ġur ta' Malta, kienu bħalek, Bobby. Tommi nitlaw fuq il-brix, ta? Sejtlaq, sejtlaq! Xaħġa. Mela jennaf. U kol?
can't stand.